Is-sitwazzjoni serja ta' inċertezzi kbar fil-kamp bankarju f'Malta qed toħloq futuri mwier għal eluf ta' ħaddiema. Dan iddikjaratu ma' il-mument deputat nazzjonalista Kristi De Bono il-kellima dwar l-ekonomija u s-servizzi finanzjarji brabta ma' dak li ġara fl-aħħar xhur kif jirriżulta li fil-preżent hawn mill-inqas erba' banek li b'xi mod jew ieħor qed jittrażmettu xi tip ta' inċertezza kemm fost l-impjegati tagħhom kif ukoll fost l-azzjonisti tagħhom. Kristi De Bono fissret li l-istorja dwar l-iskandlu tal-Pilatus Bank mhux biss qed ikompli tqarraq ir-reputazzjoni ta' pajjiżna f'għajnejn il-barranin, però qed tipperikola s-serenità fis-settur bankarju f'Malta. Dan fis-sens li fil-waqt li s-settur bankarju f'Malta dejjem imħares bħala wieħed serju fejn jidħlu miżuri kontra l-ħasil ta' flus, inqas ta' due diligence u serjetà minn regolatur fl-aħħar xhur irriżultaw f'diversi mankanzi serji kaġun ta' nuqqas ta' azzjoni mill-gvern biex iħares l-interessi vera tas-settur bankarju f'Malta. Kristi De Bono bħala eżempju fakret ġara fir-rigward tal-Pilatus Bank meta l-awtoritajiet ikkonċernati litteralment fallew milli jieħdu azzjoni immedjata fid-dawl tal-allegazzjonijiet serji fil-konfront ta' Ali Sadr, iċ-ċermen tal-istess bank. Diversi esperti finanzjarji huma konċernati u mħasba b'dak kollu li ġara u qed jiġri f'pajjiżna. Kristi De Bono fakret li aktar tard din is-sena Malta mistennija tgħaddi minn eżerċizzju ta' prova importanti ħafna msejjaħ Manivel li permezz tiegħu ikunu investigati l-standards tal-pajjiż fir-rigward tal-miżuri tiegħu fil-konfront tal-ħasil tal-flus u prattiċi oħra illegali fis-settur.